Dak li qed jiġri bħalissa fl-Afganistan waqqa reputazzjoni globali li għandha l-Istati Uniti. Dan intqal magħna mill-kummentatur dwar l-affarijiet barranin Brendan Zerafa f'intervista ma' dan l-istazzjon. Dan hekk kif il-President Amerikan Joe Biden kien ħad deċiżjoni sabiex il-qawwiet Amerikani jitilqu mill-Afganistan. Sa ftit tal-jiem ilu Joe Biden kien iddefenda id-deċiżjoni li ħa u sostna li l-Gvern Afgan għandu r-riżorsi kollha biex jiddefendi lilu nnifsu mit-Taliban. Mr. President, thank you very much. Your own intelligence community has assessed that the Afghan government will likely collapse. That is not true. Can you please clarify what they have told you about whether that will happen or not? That is not true. They clearly have the capacity to sustain the government in place. Iżda dak li qal Biden mar żmerġ għaliex il-ħadd il-Gvern Afgan ċeda lit-Talibani. Bla dubju ta' xejn li r-reputazzjoni tal-Amerika ħadet daqqa l-isfel minħabba din il-mossa. Ftit tal-ġimgħat ilu Biden qal li unikwota qal li kienet unlikely li t-Taliban jieħdu over l-Afganistan imma sa frattant illum hawnhekk qegħdin. Brendan Zerafa qal kif is-sitwazzjoni f'dan il-pajjiż ilha għaddejja hekk kif kien hemm ġlieda bejn reliġjużi u sekulari. Kien f'dan iż-żmien li l-Unjoni Sovjetika invadiet sabiex tistabilizza l-Afganistan u wara il-forzi tal-punent bdew jappoġġjaw lil dawk reliġjużi u konservattivi fil-kuntest tal-Gwerra l-Birda. B'dan l-appoġġ żied il-forza ta' dawn il-gruppi fosthom tat-Taliban, grupp fundamentalista. Ġara mbagħad minn dawn il-forzi konservattivi fil-1990s ħarġu t-Taliban illi ħadu over il-pajjiż fil-1994. U baqgħu jikkontrollaw il-pajjiż sa 9/11. Wara 9/11 kellek l-Amerika illi invadiet l-Afganistan. Għaliex it-Taliban dak iż-żmien kellhom il-kontroll tal-Afganistan kienu qed iħallu lil Al-Qaeda joperaw minn hemm. Is-sitwazzjoni issa jaf terġa' tkun l-istess hekk kif it-Talibani lura fit-tmexxija ħelsu il-priġunieri. Dawn huma nies li kienu jiġġieldu fi gruppi terroristiċi fosthom l-Istat Iżlamiku. Brendan Zerafa qal li l-iżviluppi tal-aħħar sigħat jaf iwasslu biex dawn il-gruppi terroristiċi jitħallew jaħdmu bla xkiel f'dan il-pajjiż bħalma kien ġara bl-Al-Qaeda 20 sena ilu. Dwar il-futur ta' dan il-pajjiż, il-kummentatur dwar l-affarijiet barranin għal kif trid tittieħed azzjoni iżda hemm mistoqsijiet dwar kif din l-azzjoni tista' sseħħ. Fost dawn hemm azzjoni minn Nazzjonijiet Uniti. Rridu niftakru li fis-Security Council għandek 5 permanent members, ġifieri qed ngħidu l-Istati Uniti, l-Ingilterra, Franza, ir-Russja u ċ-Ċina, illi kollha għandhom il-veto. U jistgħu jaqbdu dawn u jekk ikun hemm ġifieri mozzjoni biex il-Kunsill tas-Sigurtà jieħu azzjoni fl-Afganistan jistgħu jaqbdu jużaw il-veto tagħhom u jwaqfu l-azzjoni there and then. Intant matul il-jum ta' tnejn l-ex-President Donald Trump qal li l-President Amerikan Joe Biden għandu jirreżenja minħabba li dak li ġara f'dan il-pajjiż hija waħda mill-ar terfiet għall-Amerikani. Ukoll Malta flimkien ma' numru ta' pajjiżi oħra li ammontaw għal 70 appellaw sabiex il-fruntiera tal-Afganistan tibqa' miftuħa.